l lura għal episodju juħor ta' Rokna Podcast l-lum Ryan Healy għal-min ma jafx which is not defeat li biex ma tkunx taf minnu. Ġadu kif ġi it-tilet fil-Malta Eurovision u rebaħ l-Expecte, izin sentajnilu, id-dilli. Sentajnilu, eżat. U kien, Eġet <whimper> ħad Eurovision u koll ta' sena wara. Eżet, eżet. Flim post kon tieni Tini. Just to make sure. Um għanna rajn, li thank you tal-għajt sedina. Thank you, uh, and Tom. Thank you tal wpr li għallaw għanna rekordi għonek pal dajem U thank you, uh, you tal-Goodwitch kombucha. fejn aħna dal minn għandu digestive problems. as in It is not medically

Ehm l-FM. Sissa il flus marru investejtom fuq il-performances tal-Eurovision u għamilt music video u kol kont ħriċ il-song tijaj emmek marru met. Tam. Le, għax għax għalli għalli differa id, mux id-dej, għamma tifon. Le, le, le. Imma kull darb li id-duli u għaj minn marbaħt il-flus.

Mmeħe, niprofaw n-investu kem jistajkun. fotur u. Fil-futur. U raw li tipo il-flus li investajt u raw il-frott taħħom, għax il-music video vera d anka l-production tal-kwalita ta' diska u koll, deret li kienet a step above what you usually. Eżat, eżat, eżat. Il-flus tajab, għadu. Dejem niprofaw, niprofaw. U kon għedin nitkellmu għabel il-podcast li tipo għal-min ma' forsi ma' jafx. Kiku il-mistoqsija li kelli għalik li kienet xkont ti preferi kiku ma' ta' baħt l-ekspekter ekk ma' kienx il-flusi u li ti prezent għal-Malta. Għara, jiena l-kull minn jafni jiena fan kbir tal-Eurovision. Għidviri l-ekwist fuq Eurovision s Quiz. Però meta Pero me minna fil-Eurovision li għad-dissa, għamlu na' quiz fuq mor ta' jibħafna, għax l-mistoqsit kolla ta' jibbinġib tom. Sa' firri. Emma eħe, kienet kun sabiħa li t-terra prezenta l-Malta u il-flus ovvijament jgħinu għax tista' t-investijom fuq kien fuq il- fuq il-mużika. U tip ta' kif trittin tu. Eżatt, tista' tużom kif int, allura dik tatni boost kbira Emmeħu, tliftu dakit ċans. Ezzat, jomenti kollin naħdem għalih. palma għaddimt biex terbaħta u koll. eżatt, eżatt. Tiskanta fih ħafna xogħol, eh? l-Eurovision? Pala, pala biex terbaħta xoll. Pala, pala, biex terbaħta xoll għax l-expecter ikollok il-team kollu għarajk jiejdlek misma għan amluwek, għan amluwek, jiek taqbil, xie le, uh, u t -mexi. Eurovision t-tibda minn step one int, ġviri t-tara x-song ħatam l-int, x-stil ħatam l-int. Mina, per eżempi sena eh, bdejt bil-kamp bil tal-Eurovision, ġviri bdejna minn em, bin ġunju, ġviri kem konnina li bdejna. Umbat, t-lajt Sweden, naħden fuq il-song, minem ħarġet il-song t-jajġi, vili. barra. Għara kem fija U kem kien xur għabel li applikajt? Għara, napplikaw end of September, jow beginning of October, u kontin li għamilta minn July-August. U perżempju, U biex ta' per esempio t ma għaxna' inti Kif tgħid li din iva għal Eurovision? Li Efem, kien qed diffiċli din is-sena għax kelli żewġ songs tajbin, jiġifieri kelli nagħżel bejt ngħej, però ddeċidejt li nissubmitja waħda biss. Għax inkella jekk eżempju tad-dili waħda li ngħid aħjar għaddit lil oħra, mbagħad hemmhekk I will regret it. Allura imma ddeċidejt li nagħżel di mill-ewwel ġifra ħassejta, semmajta lil sħabi, għattilom isma tun il-feedback, honest feedback, ejdu li għek ixtajba jew le, u kullħat li tajba. U bat minn emmu. U bat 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 t bat bat Jina maħdimt ma' Steven Levi Vella u għal-ħarres ma' kienċu għaxki kujjien id-ġennint imma le, kien ikoll ħafna meetings konna niltakaw, nħorġu b'l-dajat kif aħna nistaw namluħ b'laħjar mod' possibli imma le, ovvijament ikollok il-sejtijaku għaxki fl-ħar mill-ħar il-songi jatijaku jik ma' tkunx kontentint mnaħx naħseb li tkurat tamel zbal għidviri kien jgħajna ħafna U grazzi għalli, ġifiri, wasalna l-ħafni dejat pozitivi. Dis-sena, għemend kullħat jaf, kien differenti kif għamil tuħi ġorviġin. Xti preferi jinti personalment? Kif kien ikun qabel u d-djen sa' qud-djemek, jow music video? għara, l-music video tatna boost moti juħor. Għax, ovvijament, kull kantant għara li jamel il-festival, Normalment jew jaħdem fuq music video ta' song, ħalli ovvjament jibqa' ħalli song tibqa' dejja wara, mhux tiqaf sal Eurovision daqshekk. Però l-udjenza sabiħ meta ġimma wara mort għal finali tal expector u raj dik l-udjenza qed tistra dis-sena se ta' kien. What could have been, no? Eżatt, u kem ngħid kemm stajna minn affarijiet differenti, għax vera konna limitati. Sens, kellu, kellu il tijaw. Imma, ovvjament, ma t-sax ti kumpara għal-meta jkollok l-udjenza, inti jankanti il-fil ta' diska toħra ċiktar, meta jkollok l-udjenza t-kompli miħak. vera jkollna l-injer s-widnejna, ma il-nis ċerta kur għedin nisimawom, għallura tibda tħossek dik l-atmosfera, kulħat jgħajat. Eżat, għallura dik dik t-tejna ħafna. Ġveri jek kolle nazel, l-udjenza. Mbatt, naħda fuq music video U t-pesa pijġili, men nasib iktar in your early stage of your career, meta titla il-park, per eżempju, u ta' da' in-nis, u per eżempju, xallu l-mobiles u ek. l initial reaction ti għak tajt iż ah, biex kem għaw nis, tipo. Ara, l-għol esperienza ti għaj, kienet flex factor meta mm -hmm. kelli chair challenge Ejbe. E'ma kienet l-ewwel sena l-ewwel darba tiej u dim l-udjenza u ħsibt li u ma ħani blank jew ma ħana ma jiexej dak il u ħani imma mbagħad int lightek vera ħassejt ni relax isek tħalt in the zone u u nara ek in ni se kollha ħajsu bitna l-familja tħares tipo ek is e support jawni vera sabih feeling vera sabih nasel li kull kantant Ekonerita, ekk, vera vera sabiħa. Ma kellek għalfejn t-tamaġna ħat-termin, nix b'di biex jirnexxilek t-tamaġna. Aħsan, li t-tamaġna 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 t Richard. Li reba l-expected darba kien għallu kol kienet l ewwel darba li esperienza u dim li stage. Inti li tipo t ta' miħaw. Għax ma' li, għax inti għabel ma' bedit il-podcast kol semet li għabel ta' 25 tipo ma' tħalt. Xie competition u Il-kuraċ li tejt ħat applika. Min fejġi, tipo kienem xie familjarija l-kejja tajab fil-kant il-familja dejjem kienet t-puxjani. U d-virin konti nkanta ġil u ġil sħabi. U dejjem kien jidu li għamil xaħġa, tajjeb. Pero, dejjem konti n-zom l-ura. Naf xista iġri, naf ovvijament jina konti parti mill-udjenza, ġifiri naf nibda nisma. L-udjenza dak il-ħin. Għana ibda nejt, jek fuq il-park, kun jgħat u minn dawk li ħajkun u għat jitkalmu fuq u nis. U tista tkun tajab, tista tkun ħazin. Pero, jena darba kienem xaħat, għalli, għanti, issa għbirt u biex t ġo tipo normalment jitħol meta jkun użar n-nis u jkomplu jikbru fija l ħagġa U rajt, Britain's Got Talent, kienem kellem Scott. U dak daħal ta' 25. U għarax suċċess għamel. U U niftakarni konti għat fejn kontet nħu kafe, konti ma masħabi, u dagħal-ħin, kien naħseb xie jomejt li ta' il-deadline, u għabel il-applications, u dagħal-ħin batna ek batta u d-dimma mek, għet l li jri. Xistaw mux li s Kien edek. Kien edek, xibta, si nah, aktar spontanja mill-li topso li kun xaħta, <laughs> xper eżempju, għomini oh, id-lek il-nista il semman tipu namel rehearsals fu il-coaching lessons u <laughs> eko. Konta għadni għazma għatmamilt għaw vocal lesson għabel. Vera! Le għom batet jġri li rrit, issam bat namur la melodixin, jek naddi. U bat bil U bat nibdaw bil-mod. Le, le, kienet ed deċizjoni li nejt. Domtin tal-għad bizzalet. Biex tamela.

Għara da għadu kif applika għara li għara kif għama liħu, kħuġi fi... Ema bat-tarraħu me kunu ekspli marru tajib. U t-sorprendiru ħek tipa u minna kamandu talent moħbi u forse janka tipo jihdu l minnek li bdejti da sektar tukoll. Ekku, ekku, ekku. Għax kif għat inti paħħat l-sportsoni minna kellem Scott. Ażat, ażat. Jisħati u juhu l-sportsoni minnek.

looking back, do you sort of regret li mabdejx minn iktar qabel? Jew you're happy li jgħat fejn Naħseb Naxsepp li xismu ta' naħseb naxsepp li happy il ta' kif bdejt jissa. Għax, għara, naxsepp li kont gbir bizzejiet li nara li l-affarijiet kif jisiru. Jena per eżempju kienu għalu li season 1 kienu batuli li biex nitħol. Għazġi li kontin tella xie. Tipo, U kienu batu li biex naplika l-season 1, kontet u li jessan għagna kif ikun. Season 2 l-istess, kienu batu li, batet li s-sess ħagġa tu li. Mela, kienu il-production team, kienu batu li, għaxu u ma day start hunting different singers. Right. Un um bat kienu batu li għal Maltas Got Talent. Ma um, Maltas Got Talent, xismu? Għandek variazzjoni ta' fajet

u għod nejdek xie darba kem nishtiq inkon emmek. Matma kelli, matma għamiltu dak il-pass, jek u nejt. U kiku jkollem mur l-ura, naħseb l ma namluġ dak il-pass. Għax naħseb sabiħ ta' mela meta tkun ikbar, għax naħseb meta tkun zaħir, għafna mela farijiet id-għat tu overwhelming. Għafna għafna jisan l-għak ħafna pressure fuq għumat. Eżat, anka jkollok il-pressure tal-ġenituri, il-mutta, anka il-lum il-ġurnata jekk meeting, ħammur wahti,

accidenti fil-medja, fimt. Allora, it gets to you. At a point. At a point, ista kħar kħem jaraw k-nis, u bat, f all right, red famous in Malta, maġor t-famus, tipo, għar kħem jaraw k-nis, inspector, dak-izmenu anka s-sa, u għawiet minn l-gbar stazjoniet li juru Which is, U dak-television, bat għandek fuq Facebook, għandek Instagram, għandek TikTok, ġifjidaw, ħajaraw għam la farijiet. U għattejda minn la farijiet sa daħlu. Daħlu. Meta kif eżempju kont meta kont zaħir. Ma kont ma kiex kunem. Vabbè, kont kont na CDs. U Bluetooth, soċismu. Emma, fimt, ġivri naħseb li it was the right time. The right time. Għal mħadu ma sammax, għanna Patreon u koll, ma tafux kif sislu taħt tal video għaw link għal Patreon, morru għemmek u għanna għan esklusiv staff għal fil-Patreon. Tisħedhom għalhom? anna għanna tista taru l-episodju qabel. Għajti kolna podcast ġdida jisima parla ta' bil-bajt, ma ta' jkolna fajt iktar li l-fajt. Ta' staff u għek. Liman nistaw xinejdu għattiħor, għanna games ek fejn nistaw namlu, ek jkolna ċertu għamon ta' Patreons, nistaw namlu xie special events, għaj kolna u koll laċċess li jtkom tista taraw minn għaj kolna guest ġodda u terkomandaw Um, tis-ta duġu il-podkast so stess? Tista' ta s-saksu minn soqsijiet sqqsijiet u anka fuq il-chat fu li konna esklusiv għal l-minijed Patreon, tista' ta s-saksu minn soqsijiet sqqsijiet minn qabba biexin s l-guest li konna għonek U oh, just all around good vibes um, uh, Ektiġu, kenta għu il-link ta' description Thank you Turrafus so <fantasmas> <sh�> <g> <rund> <bagens> Please Gjer fuq għafna nis fitriq ma l-għaddej? Ijja ta' Izzat nekif kont barra Tibda t-raħu minn taħtek.

Konna morna njiħdu... żewġ pastizzi fil-ogħdu. Bixxira, bixxira. Bixxira, ovvjament. Kella ma tibdix ġurnata għawdex. Sewa. Uġġit, ġit tifla għal-tħani għuridrati, jini għatek. Iwa. Bifraga. Għadri, iwa. Imma leħt, najsu, għax tajtallin, għasetijġu għaprezzat l-affarijiet. Għadri, għamelu, għaxek. Le, aħna, aħna, l-encounter sana, għan korijiet li ma jarfuħ xe ma mux vera, xie kull darba li jarfu li li dejmi għajdu o, salli li jarfu ta' Ma E, e, ma, Torti għaj, ma kuġ jedmi għaj, le, u Torti għaj, le E ma bixira, u Bixira, għalek, u anka l-fat li jisob jisom il-xo il-tejt mux għal-xejn il-da, jissa ovvjament ma tamnux biex jappretzaw il-nis, ma tamnu għalik il-kull tip ta' art tamnu għalik

li kollom ma bedday iddu għanna raw episodju. U il ċarġa sabi. ċarġa li l-fat li ħanna wa waħda mis-sorsi tal tad li għandhom huma fil fil ġurnata. Ija ċarġa incredible li l-atma stednit. Aċ. Ma ħanna bdejni bdejni ħaġa biex why not? the below il ta al Al that's l-sbaħħa U liġifu għu l li... mnal li l it made my day better. naħseb li xiex ħazħaz għabihaw. U mata jħiġi għal-għal-għalt għeddiski tipu... fuq iġiġi ħadfu għek d tipu għeddiska jenitni in a raf patch kalla emozjonatni li tipu ftakart fil-familjari mejtin jowek? Jena, s-songs li nkanta jena u ma kolla songs li Kif tiżda dejt? Umma, you get emotional. You get emotional. Meta nkanta. U, eħe, jkolli min iġi għed li jisma dik il-song vera, ekka prezzajta l-dak il-moment, kena min li għalli jisma kanta li dik il-song jinaf għal-event. Aġ vera ekk, t-murtajba maħsa. Eħe, jien il-prova għanna songs li nis jistawir il-għata u maħħom. Ovvijament, mux ħat. Ħaj jaqbel. Ħaj jaqbel. Pero, kem jistajkun, ħaljan kajjina, ma tan inkanta nitħol iktar fija, u nis jkun jistaw japprezzaw iktar. U semmejt events, per esempio, Milux, eżem Milux, ma meta kiena u semmejt Malta kont parti mill-line-up tal-konċert. How was the feeling tipo meeting the guy u tippo t-tara il-kapacitatija u anqal il-fatli or you're at the same stage as him u koll tipo it's quite a feat. Allah huwa xukki għaxi. niftakar meta għaluli, għaluli tishtiq għaluli t-tishtiq, għaluli t tishtiq x x x x x x It, it, was an amazing feeling. U l-tajt miħu vera vera ftit, ftit minuti, imma jek il fatli li dak il-ħin kellimni, għalli li vera semani u li vera kontajjeb u xismu dvidi kalija kienet. Fala kompliment vera kien apprezzajtu. Il-laħwa. Għaxina kont dejt narax minn qabel.

bie biex niċċajtax u kol d-dinieti s-sekk il-kjara ta' tal-lum il ġurnata s imma għax għax ti' ndogħu li s-estin ta' stin, s-awaw għax jizz ma' jitagħaf drabi, s ok Issa, din għatta u kol biex għax ta' flija id-dwilek u kol, s-awaw s-awaw, s-awaw, s-awaw dak il dak ok Xej, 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 xej. Jena, zen, kjara kontin segwi għaw, and she's amazing. Mm. So, uh, um, uh, pero that is, back in 2005, 1998, <coughs> 2009, 2005, yeah. um, uh, ovvjament, songs vera ikunu simili, taħa, pero, niprova namel pass biex man kunx dakit tip. Biex tkun your, your own, being. eżempju s-sena l oħra meta tħalta l Vision, għaluli li l ħaġa. You can be the next Kiara. emma ma which would be nice. Emma one, one step above. emma I don't want to be associated with um, uh, someone eight wara. Dan huwa għajsu Kiara. I would just want to be me. Titkun rri. Tamme ħaġa tijaj. this worked for her. Mala, this will work for you. Smajta għafna. Femt. Dviri jena, hands down, kjara naħseb kienet wahda ikonik sa għal-Malta. Pero nemmen li, I can give something more. Femt. Femt. U nisib għaw, l-isma.

U taf li tipo meta ta' tajat toll li ideja elfu u tibda sejrek. U il-serti għaj kien għalli biex tipo ikollok biex ċaruta ta' parsiet għet tibki u għat li għet kanta. U meta tibda tipo tibda l-korus u da, twadda pil-ċaruta li għamu turi il bravura taħħa. O, oh, meta waddab t-ċaruta, kienem il-speakers fil-kantuniera tal-da, waqt għatem meku xej id-dawl imtefak id dawl id defa u'u da u salva fita' t just just għuek Uġi s-ġi s-ġi s s li ta' għal-ġi t-i-fasġġana Mux li li għal tal-ġi na' xħet iġri Għak jimjint għajn Għajn bil-libsa' meħk bil

il-propi kienet il-studenti u il-ġenituri. So, xorta kienem nis u l-di, minn ma kienem nis li naf. Mux il-ġenituri ta' ta ta ta' liħor, fit li ta' ta' għizmi mobil kem tkun ta' fxet iġi. Uma, anyways, għalek rrit n-sami u kol biex il-segment ta' di nejti ċajta. Nejti ċajta. Mux għax rrit n-kum parrak ma' jkun. Ma' eżat, kombinazzjoni. Kombinazzjoni. Ma' vera, vera. Nismaħħa ħafna di kistasit. Li, li, li da. Li, I should go for something. Kif l-klikinet ta' mal-kjara. Da. Imma bat jek namaġa Ule, it's outdated. It's, outdated. It's outdated. It's outdated. It's outdated. It's outdated. And, anything you do. Tamil shahaja ye, kax issa dik dik fil passat. Um bat yek, ma na melish. Issa da hiera me shahaja da kristin. Naħseb naxa piti iktar. mal vuj ghe tohra iktar. Taf kem nare kommenti bħal daw. Jajdu l-ek ta ma tarax kommenti. Ma bla matri ta. Minna, minna matri tarax da kommenti, mdejt. Make up your mind. Taf kif. Ja' diffis li nas-abstraggli kwasi kull-tip ta' artist li jikollu. Z-tet ħajar imma di-profa ta' għamben stili differenti? Għara, b'dejna n-esperimenta u ftit, u xħint kunn jt-tahdien fuq l-song, mill-għu għu għet tindun ekk uċ-tajbe u li għalik. Jin e-Zempio, mill-għu xħamil song, u għet jini xħin t'għamblek xħaxħġa tajba radio, radio friendly song, l innis dejken vibe to it waqt li jkunu qed issuqu jew ikunu qed jagħmlu ħaġa. Imma x'in l-estejta. Ħajdu, ara għara, nies jgħidu qed wis issa. Taf kif? Um, um, Allura jrid the right um, uh, mixture of uh, Bilanċatni juma. Fimt biex biex inkun nistra meċħadġi differenti. jkun ma kiena ġust, għaxin dimmendi dor t-smeri għinib segbda il mot Imman ka, eżempi, semmaj l sħabi li jifmu fil-muzika. ħadux li s s s s appreciate it. s s Għallu l s biex id s s s li s s s biex... s s Pero Never say never, never... I think Complin esperimentaw Na kollab zu koll Spice up things Ezzat U O so. li vera Per esempio Nar artisti jiedu lek per esempio Mill album sieħ Jisek Diska wahda li matal George U li hdimt Lin asfuqa li ktar wahda li marret popolari Ezzat Ehm Kiko so. xie so. darba tiġi l-ek per eżempju tajt minn toħroċ album, u tajt l-ek l-iktar wahda li matan xoċ bitek, liktar li maħret viral. Inti pala pala kantant tumbat, sawa, tipo... No, Ma, ma, tipo, irriagġi għal dik il-feedback. Xkun, xkun, xtaħseb minna, tipo... If knowing me, probably a kajġ li sawa. Dik sawa għada li... Li vata ġizdu eħer. Naħseb jiena il-fat l-inkunt fajta fl-album,

M-posta. Għax per Oliver 3 għal motta kelma taf minnu. Oliver? Oliver 3 li għandu jizu mux bowl cut rasu. Oh, no, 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 Dik per eżempju li ktar diska li d-dej u li għarreċ. Għax vera generik u għalli għandu ħafna ktar proġetti izbaħ pala keċi ma il-the the hip hop and the current trends all li li kun il, il diska famosa tiegħu tipo bedejt meta marf podcast bedejt isek li limitax na a jew isek fuq dik ma isek trit um, li toħroġ u wkoll u ma tafx li ekk it ta' diska li mis il fans il ġodda li ġib minn dik id diska id da mush tista' ta' l-oħra u xħajja l-askam dik palissa dik palissa tiġri hmm. li ħafna. Għax n-nies għadhom jassoċjawni mal-ex factor. Allura jekk mux imkien, jiena xajdu li żgur, kanta li samuraw hmm. li wino. Femt, Fimt, iġifieri dik awtomatikament ħanib assoċjat maħħad dik is-song. Jekk ħammux imkien u mhux ħan xajdu ħajdu li ħra milta. U għad taħt iprofa ġdida, provajtna mill-lek xi ħaġa differenti. Imma xorta dik ħatib għali zgur. Bla dubju. Imma, melux kontet nitkellem ma sħabi. U ek bdjena nejdu, bdjena kantanti stabiliti gbar. Li, eżempju, ġil ħaddu sen fil-Eurovision. Ikollom songs li tejt il-lallu daw. Mela minn jafx fil-Eurovision. ma Imma daħlu l song li tkun vera ek, ġenerik. Li tejt, ek, ma ta' me Ma nasax nifem, ma nasax nifem. Il-raġunar ta' għabed. Xi tkun ir-raġuni, xi tkun ir-raġuni għalija. Imma ħes, fortunatament issir. Dejjem irid ikun hemm dik is-song li tgħid. Imma żball le. Imma naħseb ukoll, pereżempju, jaraw il-potenzjal ta' diski l-oħra li jkunu għamlu li jgħidu lehem. Forsi di mhix tajba għal Eurovision, imma tkun tajba aktar pereżempju għan jisimgħu day-to-day music għax naf per diski ta' Eurovision zgur mu miex dak li ħadd kollu waqt il xi playlist at least talija, Il-disk mu miex kollha li tgħid. Perżempju disk diski li. da mill-playlist ej ngħidu Waħda mill-playlist. Waħda mill-playlist, Semma, perżempju hekk il ma tismax at least ma tkun fu radio ma il-Eurovision songs. Eżatt. Ta' ta' at least forsi tisma l-winner ta' dik is-sena. Eżatt. U badda sek. Ta' minnek xi Ta' ikun e e għaw diski uħra li għedhu li tibqa timeless, which is again skont il-nasib uh, preferenza tal-artist tal xikollu okay. joħraċ. Għaxna f Kanye West għamel All of the Lights f minuti bħala beat. Tipo, ġi, G l-producer uh, u ġi mm. u, daħlu fil-recording room u għabati jagħmel il-keyboard 3 minuti u għamel il-drums l oħra Unbat għatti ċempe l-Drake, l elton John, u għek, għall-lomentkom għadkunu l vocals, fuq għara, għadħadkunu fil main song. għall bat għall li għall-Ejja, għall-Ejja, beyoncé al- għall-Ejja, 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 Meta li tiġi biex tazel il-beats jew tagħmel il-beats. Il-creative process tiegħek kif ti tgħid tibda from the ground up, tipo tgħid ħadu elementi minn ta' diskoħrom wa tipprova tinkorporahom f'tijak Ara, meta niġi biex nagħmel song, jiena ovvjament l-ewwel nibda nara na inspiration minn singera liħor ieħor. U ngħid, alright, nixtieq nagħmel xi dal-istil, Pero mbatt niltaqana għama l-producer li nkun ħana għamil is-song magħha u noħolqu xi ħaġa simili ma trying to make it my own. Imma eħe fis-sens it's not easy to come up with something from the ground up from the scratch fim ti it's a process. Imma ovvjament bil-forsi tkun hemm dik in inspiration. Ta' ta' xi ħaġa u mhux tant drajna nisimaw diski ħafna songs li huma simili ta' xuxin. Li jisek bla matrit, bil-fors ħatol qoċa ħagġa minn hemm, ħatol qoċa ħagġa minn naħa l-oħra. Mimmeħe, it's a process. It's a process u da. Jien per ejdi jgħid nasib jgħid mill italija għalla dil kritika fuqa. Għax jgħid li mux jgħid, nis jgħidu li ħafna minn diski li kunu charting tijaw jgħidu minn l-istess diska. Ma dik dik ja xaħdri li l l-artisti. La, mux tipu. Naxseb li jena, jena naħseb li kull kull kantant jamela. Ġviri, jek tisma song, bla ma tritej tala dil-bicċa zgurħada minn dik, jow dik il-bicċa zgurħada minn dik, fimt, ġviri, bla ma trit ħajkolem dik innaqra U fil-verita u koll, inti, per esempio, għajna iddu ċajt, għannu, eżempju, fi ċajt ma xoħat t-satirrelata fuq il-diski, ek inti tisma ċajt li għala xaħat.

Minna arma trit. Għati għolins po' minn dik, trying to make it a little bit different. Mux għatu għat t-listja kullħagġa li t-tejte. Għallum, għallum, kif għedek għi songs kważi t-isma uħda t-isma l-ohra. Impossibli ta' għamel kull song differenti b'tal imot li t-tejt l-disgur ma fija xej l-istess bħal song l-ohra. normali. Pala dream feature, so. Kiku, jow, jow inti ti feature ja f'diska ta' kanzunetta popolari, jow kalli feature ja u diska tijak, l Lim artist ta' zeki ku biex tamlu diska flimkin. l għara, bħalissa, naħseb kull kalim jaf, kellim skot. Ivo? Naħseb li bħala stil aħna vera l-istess. U xismu, naħseb li t-wudbijek, t-wudbijek għud Tipo, anka il-fat li li bdejt minn ħabba fiħu kol. It would be a good combination. Very looking forward issa, għal Malta. Maxie. Malta. Front row tickets. Bella. Użgur. Għal t il-kosa daw. Għaw dekadni. Imma l Yes.

Il-diska, mux il-diska, sorry. il- n-na n-nizem n-nitkelmu fuq. Mela, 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 għawra. Danu, ma. Taff minn oda. Najċa zezzal u għadu fuq għadi. Ma għadi, għadni ma fimt. دان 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 ام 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 دوو سوا ام دوو في ال اش بقى ايه ام ام دوو يسمو اليوزر نيم تدا اللي ريكورد يا مش ليتها، اللي ريكورد يا يسمو دوراسيل سوا الباتري دوراسيل بلس اسمه يسمو ام او او سيهبو فرانكو وادا

Tal-festi, u tipo... Ek, dakke tipo sofara bat, u daj, tipo, radiates positivity. U daw ġew Malta, dittin il-darba li ġew Malta, l-għol darba vera ċtaqt, imur għaxamlu konċert il-Mosta fil-festa taħħom. Ġewa, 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 minn feħġaw popolari, il-xieħ, jisoddu di t id il-diska, t tisadduq li l-diska, u d-damma jafx inglis, shame. So, allora, feħġi fil-liktar li famuza, allora, can you sing What is Love? Allora, What is Love? <laughs> Baby, don't hurt me, u bħat liħor, jibda bħdaj U jibdajdu, u listes diski li saqsu għu mennis fil kunċeti Allora t-mur emmek. Allello. Tisma diska kisra. ma t li u saffar, ma t-ifat il-sija buzz bi. People actually pay for this. that's s so i would. i would. i would go. anka l-fat li li u madak se kontenti bħajietu. i vera, ma' vera. il ma' ma' bżonna. vera

Le, ma' na' fiħi. Kli za' kliħi għazaw. Aċa għabel konti tħoll fuq TikTok, hiħin kollu, jitilaw il-videos. Ma' la, ma' la, u s-sada' s-sekk. U s-sada' s la' monta' kontent li t-il-faq. Jini kien id-dħan li il-fat li t-ibda' l-video, z-oċ ju t-let s Justin Harzi l-kamera, u bat...

Le, ikonik. Tire Maria u Tiger fl-istess meta endgame, meta meta ten-hour. Top-hour. Għaddu kollox, għallu vela Li vera li rritnuri minn wara del-klip. Aċ-dalaħar vera li sajt interessati jena fuq TikTok, u għajkunem TikTok Lives. U għajkunem minnis, u għaddu il-ħara l-xurxin.

għax inti offendejtni fil f'komments ta' Facebook. għax inti għamit li xeru, għamit li xeru, għamit li xlajk. Enne, l nis U jina, ma nafx kif da' fija. ninduna, kem nġi. Kem, Nibda nifoka fuqom da' ċertu videos. Għax ġili, mill eżempju TikTok live. Kien għu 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 tal

Inti tara xiet jammel ħatiħor, tajt ħana naru TikTok lives ta' ħatiħor. Għax ver, għax xina kif għal-rajn minnar matrit, tiġi hooked. Illa. Għax jemozjonaw U inti, meta tara xa daqsek passionate fuq xaħġa li inti kompletament mandek xideħa xa tiġri. Illi tkun ta' my next 10 minutes, ħana raħġa xa tibki.

ولو الحاجه اللي تطلع لك يا السيلفي كاميرا ودي دمك كم تجري لي ما فيش ما فيش من دوقك تيت لا ما يضلك حسيت انت جرافي جرافي وداير بالليل عشان الموبايل يكون يا تيك يا عفوك شيء يا تنسى يكون the lowest point تذاك إنه تكون تيت فوك مان Wow, yeah, jina kun looking forward għal, yeah? Li nasal fil-moment tal-ġurnata fej nintafa fi sodda u nara da TikToks. U no oċismu, eh, nara da wal-lajf. Mux t-ċer il-kamera, mba t-ċer il-kamera. Ma bizbaħ, ma bizbaħ lo. Milux, milux, kienem xismu, aw, ex-kontestanti tal-Lex vekter U daw baranin, Mattija, ma na' ta' fomx, Mattija kien fil-live shows. Mm -hmm. U um, uh, Christian, kien jgħet fil-Judges Houses miħaw. U għamlu live fuq Instagram. U jgħin kont għadni għatma tħalt live fuq Instagram. U bdaw jgħidu li jgħidħol, live, jgħidħol live. U tħalt. U vera ħassajtni, awkward. Għaxa fjemem dejt nara n-nis li jgħidħi follow jgħu li li deħlin. Joint, joint, joint. <laughs> <laughs> U vera awkward. Għarri li bdaw jgħidħi. Dan nis li jgħidħi jgħamlu lives. Min jgħafx kun ċet jasbu, ċet jaddi minn rasu. Kif ħossu għom? Għaxess, it's very awkward, tibda tara n-nis jera yeah, u okay, kik il-ħin. Ġili eżempju, ġili n-sertaj ċi live fejn ma jibdu xie t-kelmu. Ija, ija, ma. U tibda t-sisma eżempju l-asfur fil-begħi. Jow kalla il-fan għaddej. U nipana rom, ta' ġifiri. Tibba jek waiting for something to so, so, happen. Some content. U mba t-sma, bonġo. Ek, minn dak il

Hello, Iwa, tralt, tralt naqra jina, għabbel immur xoħl, eżempju. Hello. Ok. Ok. Immur rom. It is something li, unfortunately, għax ma teċ, għax s-sibt il-ħabib tijel l-insan għasam fuq dawla f-fajta xina. di, per eżempju, ma t-iċli s-ħabi għax vera naħseb li konti għat wahad fija il bicċu ta' xoħl. Ġifiri, s-sabin jarraħħom, jgħid l-kajbera. Naqdu anonymous group li. Naqdu anonymous

Hafna minnom perza bi edrek Kif għan itha, kif għan edek fin live Kif għan ibat lek l-invite Darba minnu mkinem xoħati warajta Ma għafs kif għan nekħik minn lo live Eh, għallu Da l li bada jibki Bada Kif għan itla minn live Tipo, għaxi l toffendi Kif għan keċik U ma Min bix jitnejku bi għom jistidnu jilom mifusa Ma xinti, per eżempju Eketa live biex nidħol fil-life tijak. So, inti t-istidin li għin nifsek. Iva, unti t-tamel accept. bħat, batek ma tafx kif t-keċini, għanibqalek fil-life tijak. So, u għekina, u għekina, id-deċitejt li jina ġejt fil-life tijak biex n-offendik. U ma tafx kif t-keċini, għanamel rebus. Għanamel rebus, għaxin t Umbat, umbat għalek jinnispiċaw ġifiri tikber l-istoria. Muxek għax ibat. Għax ħafna minn nis, umbat jinnispiċaw jitħlu f'dal live za posta biex u għedġu għu dak li kun. Ma tibda tarom, tejt. alright alright Il-punt, il-punt wasan demek. Imma, it is at least għalina all fun and games. Imma, hopefully, jikontrollu naqda għu n-nis. Għina naħseb għanda tiġi kontrollata affari N-naħsebijena għetikuna għu iktar xsara b'daw il lives Mill-li just fun at this point, Għax għet jitħlu għafniktar ġust biex nitħak b'dak li biex Għan b'dak li tista' hide U fake profile. għad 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 għax anka meta nibdew naraw il-comments li jitfaw fuq il-post tagħna dis-sena speċjalment bdejna naraw ħafna ħejt. Alright, forsi ħabba setup kif kien eżempju tal-Eurovision u hekk, imma that's not our fault. Taf kif għamluh huma, imma mbagħad aħna bdejna nidur koroħ. Għax isek huma huma li jaraw, fimt? U jekk eżempju mhux qed jisimgħu nasew jew hekk, mlodha domma kanta.

li li da al, kien għallu li għaxru fuq gordi ma minn min ma jafx kien alli ek iddaħal shaħġa f'sormok ija kontra alla so o, o da da bda ċajta li gordi ma nifsu iddaħal affarit fil warani right. o obat, fuk, uh, fuk o bat tellaw l-orti fuq a fuq ċajta, u isek kif ħanaslu il lum il-ġurnata rigward x'tista' tgħidux ma' tgħidx. U <laughs> anka oh, fat li it's sabtu interpretation u koll, imma s ed ednejtek, ek ta' bat t-offendi mux għat to interpretation. Ovvja. Nejdu kolla, xaġaw minn jajdu, kem ma jemkul minn nejdu, tipo, kalzuna ta' għazina ma bat kifatta, tal-għallu l-familja kolla, nasseba. Freedom of speech, Għandek dritt tal-opinjoni. i dritt tal-opinjoni għandek id-dritt tal-risposta l-ura, fimtu kol, u dritt tal-responsabilta, kinti freedom of speech, imma kinti ta' toffend nis, ir ta' dik il-lection li għamilt, ija li il-konsekwenza li tuħu l-ura, tipo il-ħatma ju għost, Ja' għalla daw la' fajit, ma'

Ovvjament kisser għam iktar. U ma iktar impressionabilu kollu. Pero ovvjament ma sax tejt il-minħat weġġa. Anke jek skun ikbar. Ġviri naħseb li comments li Comments naħseb. Ġili naqbel maħali. Eżat, li li t-naħħew. It is what it is. So it is. It is. The game's the game. Aħna jena għalu li la tħalta li għaw. Titqod bija. Titqod bija. U li vera tit. T't t-istenna minn kolla, ħat t-istenna tajbi, ħat t-istenna f-fariet għziena, l-ħat t-derqoddim n-nis, daqsek. U li right per-reżempju, għal-mod ta' kemed t-tġinifras, per-reżempju, biex tkun, mux stednuk, ma' għal biex t għal-teċ, t-tipot kanta f-teċ. li t-teċ li kienet pala good feeling għal-ek di għamilta? tipo wear the the love ballad meta et jisfnu zoċ rajes, per eżempju dik eżempju. ċkienet li ktaħħa ġenitajt you accomplished, meta when it comes to private events? Għara, jiena kifet lek meta għana Demna songs għana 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 li għana li għana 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 li għana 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 Parti mill moment Parti mill mil, min uh, dak il moment ek partikolari taħħom li tipo jena, nibza ja? dak il ħin qabel inkanta nibdu ngħid nisperw ma tal moment taħħom. <laughs> um, uh, Ax it's, it's, very important to them. U uh, eħed, it's a very nice feeling. U l fat li n-nies ikomplu miegħek ġifieri um, uh, songs li jazlu ma jaffu li n-nies ħajkomplu maħħom. Um, it's a very nice feeling. U ta' prezza il fat li they made you part of the of the, the location. The, the, the okay. Let, it's, it's very nice. It's very nice. Oh, ash, I would assume li ash, it bears a lot of responsibility kif att it just kun per esempio off of pitch or of tone. Anka l-fat <laughs> li <laughs> forsi <laughs> mux minna min ħati jak tkun per esempio melk function tal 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 microphone, jow speakers daġ. Affajit jidru. Aw darba kelli tiċe. Għaluli biex nindzeħ d-dijom, nkanta waqt il-fairst danz, d u xħelluli, mxħelluli, t-għumma, xħelluli, dawn il-flairs. U għaw, f-għajte. Ma stajtx, ma kalta. Aċk id-duħan ġiġawit ċi. U jisal-vuċi maritli. Ġviri. At a point, imnalla il-song kien waslet fil-biċċa fej. Fej kun hemm. Kun dik inna biċċa hekk soft qabel ma tiġi dik il-biċċa fej jibdew jgħidu n-nies. Taf kif? Għax illallu men. U taf domt niskuża ruħi. Imma mbagħad qalu li qas biżindu ngħajna jgħidu it-tip. Imma hawe vera jibsa u nibda ngħid san nispera li kollox imur sew. Għax tipo inħossni giltik Għax normament dak il biċċa tal-first dance, jitfaw bħala eżempju il-backing tal-video tal-tiċ. Ħafna minna mek jamlu, għallur il-ċiċ. Li jiru di jarawa, mux tal-moment bis, war li għu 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 Imma sissa ten parti dik. Mwadżara xej ta' minn. It is hard, it is hard. Fil-verita' nis jahzbu jom xkom <xuminatory> t song. <coaching> Imma oh. let. Emotion li t-għaw, mental li t-kom preparat. Għallak um. li jistajn għala. Anka eżempju ġurnata għabel, t-tqot attent, mux ħatmur eżempju xie parti. Tajat. Tanta ma songs, t-ixrop

أما كيف مالا كيف خسيتك في وقت اللي بدأوا ينقطع الدول حليني حليني الوش لتاني الوش لتاني يا جراتلي لي تلتي تلتي ورا جيشين اللي قطع الدول ومن داك تيب مسبتة في العشية ياسل في الوضو ارا يك تيدلي ما يفيتت فيه ليسي جرانتد متفيت ليسي يك ما الليل حسيت سخانة هالأم قومني شلو Imma dik il ħaġa li tkunijatek. La raqni zjelmaw. U n-ti fl-elta sajf. ċeju. Aw, eh? Kejt ta' vera. Ma' tikx għax jiena kont t-lista situazzjoni, għamilt, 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 għamilt,

Tipo, għajt li kuna u tsunami u bidu bro. Għajt li kuna u tsunami u Malta ma trieġ t-istanna xejax biex ċamell li x-xita fa' wessu, kollox jisira u Malta. Laħar darba fil-weekend jelleka kollox u bat, eħ, kod hira xal piknik eħ, x eh shit l daqsik. Għadda eh, Eħ, għassi feħ, Flight cancelled. Jo, Flight cancelled,

tipo mistoqsijiet diretti li tipo anka l-opinjoni tiegħu għall-affarijiet oħra Is a conversation at the end of the day. Mush just interrogation. Ja jaw min. Tipo. Assolutamente, assolutamente. Ja meta min fa update. Ale, kitu fa no do not still different. Thank you. Um thank you ta' the good witch al kombucha. Vera tayeb. Ha fa tayeb. Ekon. Vera tayeb. Vera tayeb. Um lo provaite lo da, vera tayeb. Tayeb. ahna